Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Zizi u sħaba? Ejja nsejħulhom. Aw Zizi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll? Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Ara, tafu x'inhuma dawn? Dawn huma l-pjaneti. Id-dinja hija l-pjaneta li noqogħdu fuq aħna. Id-dinja tagħna hija t-tielet pjaneta l bogħod mix-Xemx. U tafu kemm jeżistu pjaneti b'kollox? Ekku, sewwa ħsibt 8. U hekk nistgħu nuru n-numru 8 fuq subajna. Ippruvawha miegħi. 8. Ara, hello numru 8. Qed taraw kemm għandu tikki fuq n-numru 8? Biex nikbu n-numru 8, irridu nduru u ninżlu l-isfel. Jisna qed impinġu serb. U nerġgħu nitilgħu il fuq u nduru. Nerġgħu nippruvaw. Ninżlu u nduru jisna qed impinġu serb. Nerġgħu nitilgħu u nduru. 8. Qed tarawhom dawn iż-żewġ stampi. Fit-tnejn li huma jidher Nunu qed isaqqi l-fjuri. Tinnutaw x'hemm differenti fl-istampa tax-xellug minn dik li hemm fuq il-lemin. Tajt x'hemm differenti. Iva, ekku, fl-istampa tax-xellug Nunu jidher li qed isaqqi 8 fjuriet. Waqt li fl-istampa tal-lemin Nunu qed isaqqi 9 fjuriet. Ejja noddu dawk li hemm fuq ix-xellug. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 fjuriet. Issa tal-lemin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 fjuriet. Wieħed għandi mnieħed u 2 għandi għajnejn, mhux 3 għandi qahwa għandi 4 ħjar mix-xejn. 5 għandi swaba f'kull id li għandi 2, 6 u 6 l-ommi għandi u 7 għall-papa. 8 għandna twieqi u 9 tiġi ġiet, 10 pupi għandna u murta ċmerijiet. Ara minn ġie n-numru 9. Donnu jrid jgħidli xi ħaġa. Qed nifhem. Iva, veru. Għax hawn min jgħid illi fl-ispazju hemm 9 pjaneti, imma fuq din ix-xjentisti għadhom mhux qed jaqblu. Ara, hemm fuq fit-tarfnett hemm pjaneta. Jekk dik il-pjaneta terġa' titqis bħala pjaneta, mela bekk ikollna 9 pjaneti fis-sistema solari. Tajjeb hekk issa. Qed taraw kemm għandu tikki fuq n-numru 9? Tridux naraw kif nikdbuh. Induru dawra u ninżlu linja dritta l-isfel. Induru dawra u ninżlu linja dritta l-isfel. 9. 9 fliles. 1, 2, 3, paċi u slim, saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna, imma llum ser ngħidu ċaw.